illum irresqu persuna il-qorti u jkun akkużat b'dan l-omiċidju illi seħħ f'Jannar ta' l-2018. Il-katavru tal-vittma kien instab nhar il-15 ta' Jannar 2018 għal ħabta ta' 28 ta' filgħodu fl-inħawi ta' Triq San Dimitri fl-Arb Għawdex. Ġi stabilit illi il-vittma huwa Walid Salah Abdel Motaleb Mohammed illi meta instab maqtul kellu 43 sena huwa residenti Għawdex. Il-katavru kien instab mixħut fl-art wiċċu il-fuq b'żewġ tiri ta' center, wieħed flon u tir ieħor fuq in-naħa tax-xellug, wieħed flon fuq in-naħa tax-xellug u tir ieħor fin-nofs ta' sidru. Żewġ skrataġġ illi allegatament intużaw dakinhar tad-delitt instabu wkoll qrib il-vittma. Tul il-kors tal-investigazzjonijiet il-pulizija analizzaw diversi filmati minn CCTV, analizzaw ukoll l-aħħar movimenti tal-vittma wara li kien ipparkja il-vettura tiegħu fit-Triq ir-Repubblika fir-Rabat Għawdex u wkoll il-pulizija waslet sabiex tidentifika wkoll il-vettura li kien rikeb fiha il-vittma ftit tal-ħin qabel ma instab maqtul. Fl-istess xhur ta' wara, ċowe f'Settembru ta' l-2018, il-pulizija rnexxielha wkoll issib din il-vettura f'Malta. U minn hemmhekk komplew l-investigazzjonijiet sabiex ikun identifikat l-allegat aggressur illi qatel il-vittma. Fil-ġimgħat li għaddew, il-pulizija komplew jintensifikaw l-investigazzjonijiet tagħha u permezz ta' aktar analiżi u filmati minn CCTV cameras u anke informazzjoni ġdida li l-pulizija kisbet tul l-investigazzjonijiet tagħha matul dawn l-aħħar 3 snin anke minn persuni oħra li ġew identifikati fil-kors tal-investigazzjonijiet, il-pulizija rnexxielha tidentifika l-allegat aggressur illi wkoll kien ix-xufier tal-istess vettura. Is-suspettat f'dan il-każ huwa Serb ta' 42 sena li ilu jgħix Malta diversi snin u kien ġie arrestat għall-ewwel darba fuq dan il-każ nhar l-10 ta' Mejju 2021 permezz ta' mandat ta' arrest maħruġ mill-maġistrat inkwerenti. Huwa kien ingħata il-police bail darbtejn sabiex setet tissokta l-investigazzjoni tal-pulizija brabta ma' dan l-omiċidju u llum kif għedna l-pulizija tinsab f'pożizzjoni illi tressaq lil din il-persuna il-qorti u takkużah b'dan il-każ. Bħalissa l-pulizija għaddejjin bl-aħħar interrogazzjonijiet u l-aħħar investigazzjonijiet sabiex il-persuna tkun tista' titressaq quddiem il-qorti ta' Għawdex fejn dan mistenni jitressaq għal ħabta ta' 6 ta' filgħaxija quddiem il-maġistrat tal-Għassa u jkun akkużat b'dan l-omiċidju. Di l-informazzjoni li nistgħu nagħtu rigward dan il-każ kif għedna każ li bħalhom jkun hemm każijiet oħrajn li mhumiex msolvuti, il-pulizija ma torqos fuqhom, komplit tinvestiga dan il-każ u bi pjaċir ngħidu li llum huwa każ ieħor li l-pulizija tal-skwadra tar-reati maġġuri fl-imkien ma' tad-distrett irnexxielhom isolvu każ ieħor ta' omiċidju, każ li seħħ fl-2018. Jekk għandkom xi domandi fil-free li saqsu. Hi Brendan, Ivan Martin mit-Times of Malta għandi domanda Superintendent Arno. Mill-informazzjoni li għandna jidher li waqt li l-investigazzjoni fuq it-tqil u fuq is-Serb ingħalqu u wasaltu biex issa jsir arraignment ta' da' suspett, għad hemm investigazzjonijiet oħra għaddejjin li jistgħu jindikaw li da' Serb kien imħallas biex jagħmel da' xogħol biex jiġifieri biex kien hitman biex joqtol dal-persuna. Tista' tikkonferma l-investigazzjoni għadhom għaddejjin u kellkom xi breakthrough fuq għadin? Mela, kif qed inti li dwar dan il-każ l-investigazzjonijiet brabta ma' dal-każ tal-omiċidju ivan għadhom għaddejjin. Illum il-pulizija tinsab f'pożizzjoni tressaq persuna il-qorti imma għad miktar investigazzjonijiet li se jkun qegħdin jissuktaw fis-sigħat u fil-jiem li ġejjin. Bonġu, Brendan, bonġu, uffiċjal tal-Pulizija. Għandik 3 domandi jekk jogħġbok. Il-mottiv tad-delitt għall-Pulizija huwa magħruf jekk iva x'inhu. Nafu wkoll li l-Eġizzjan il-vittma kellu wkoll każijiet ta' domestic violence fuq martu u kien ukoll akkużat possess u bitraffikar ta' droga. Id-delitt jista' jkun li għandu x'jaqsam speċjalment ma' tal-aħħar, akkużi u l-aħħar domanda.
tlestin ilu sedda d-delitt, x'wassal il-pulizija u kien hemm il-filmat ukoll tas-Serb viċin l-Assa ta' Għawdex, daħal ġo karozza tiegħu. X'wassal il-pulizija biex tidentifika il-persuna li waslet għalih. Mela, Glenn, rigward il-motiv l-investigazzjoni għadhom għaddejn u allura daw ukoll jistoktaw anka fil-proċess fil-rati ta' Għawdex waqt li tkun għaddejja kompilazzjoni ma' l-investigat dwar il-motiv għadhom sissa kif għedna għadhom qed jiġi interrogat l-aħħar f'dal momenti wkoll il-suspettat allura jkun jistgħu jkun hemm iktar każ b'saħħtu fil-qorti. Dwar akkużi oħra, aħna din nitkellmu dal-każ huwa dwar l-omiċidju tal-Eġizzjan għal daqstant mhuwiex prudenti li nitkellmu fuq każijiet oħra li il-vittma seta' kellu quddiem rati oħra jew investigazzjoni oħra. Dan huwa każ il-Pulizija kienet tinvestiga każ ta' omiċidju u l-każ tista' jiġi solvut rigward dak l-omiċidju. Rigward każijiet oħra kif għedna li m'għandhomx jaqsmu ma' dan il-każ xorta waħda mhuwiex prudenti li nwieġbu. U l-aħħar domanda? X'wassal il-pulizija biex tidentifika s-Serb dak kien hemm il-filmati mill-każ ta' sigurtà viċin l-Assa ta' Għawdex li darba l-Serb jidħol il-karozza tiegħu qabel id-delitt. X'wassal il-pulizija biex tidentifika l-persuna dan huwa s-Serb li wettaq id-delitt. Mela Glenn, kif edna bħala parti mill-investigazzjoni kien hemm l-analiżi ta' diversi filmati ta' CCTV li segwaw il-movimenti tal-Eġizzjan. Kif edna wkoll kif qed ukoll fil-introduzzjoni, il-pulizija tul il-kors tal-investigazzjonijiet u anke minn informazzjoni li inkisbet il-pulizija minn persuni oħra li ġew identifikati tul il-kors tal-investigazzjonijiet allura għandek diversi fatturi, għandek il-filmati, għandek persuni oħra li avviċinaw il-pulizija, li l-pulizija interrogaw illi setgħu waslu għal persuna illi huwa suspettat ewlieni illi wettaq dan l-omiċidju. Karazza parti molta tudin selmilkom mistoqsija waħda. Tista' tagħtini iktar dettalji fuq l-arma li ntużat waqt id-delitt? Grazzi. L-arma li intużat, il-tiri, il-skrataġ li sabu huma ta' shotgun, l-arma tad-delitt jidher li għadha ma nstabiċ. L-arma ma nstabiċ ma ġemp kifet fil-bidu ma ġemp il-katavru tal-vittma nstabu żewġ skrataġ illi kollox jindika illi l-arma kienet shotgun. Center shotgun għalidu hekk. Żewġ mistoqsijiet fuq l-akkużat jekk jorbok. L-ewwel l-akkużat kien magħruf mill-pulizija li għandu xi criminal record forsi jew hekk u jekk huwiex qed jikkollabora mal-pulizija meta qed jiġi mistoqsijiet. Rigward dan ma nkunux nistgħu tifhem li mill-persuna se tkun titrassa l-qorti fis-sigħat li ġejjin u ovvjament aħna nistgħu nitkellmu biss fuq dan dal-każ partikolari li kien wieħed mis-suspettati ewlenin, il-pulizija kif qed ukoll komplu jinvestigaw u waslu għal din il-persuna sabiex illum titrassa l-qorti. Maria Franca Lanza, war nofsinhar tajb. Ma jibrutax għandhom mistoqsija su President Kitar Nok jogħġbok. Dwar il-każ tal-HSBC tal-2010, għadu miftuħ dan il-każ? Mela, rigward nitkellmu dwar dan l-omiċidu, l-Sur Arno mhuwiex pożizzjoni li nagħtu dettalji jew informazzjoni dwar dak il-każ, qed nitkellmu dwar il-każ ta' dan l-omiċidju. Fil-każ napprezza li jekk tkun trid tista' tibatilna domandi, ma f'dan il-każ is-Sur Arno mhux pożizzjoni li Ma jistax iweġibni is-Sur Arno qiegħed responsabbli mill-homicide. Mhux responsabbli mill-każ tas-serqa. Nies interrogati hekk laqsu tal-każ xejn. Jien mhux qiegħed f'pożizzjoni għaliex. Is-Superintendent Arno qiegħed imexxi l-skwadra tal-omiċidji, allura mhuwiex involut f'investigazzjoni fejn tidħol jitlu serq u attentati ta' serq. ċati. Monik? Tistgħu tikkjarifikaw ma nafx għattiex fejn ġie arrestat is-suspettat u kemm btier intlaqat il-vittma u jekk kienx close range jew le. Mela, fejn ġi arrestat f'dan l-istadju ma nistgħux nagħtu indikazzjoni x'hemm investigazzjonijiet oħra din brabta ma' dan l-istess każ. Dwar it-tiri
huma kienu close range il-tiri inqatel kifet bżewġ tiri, wieħed fl-on fuq in-naħa tax-xellug u ieħor fin-nofs ta' sidru. U kod jiena kifet kontet li sabu żewġ skrataġġ jidher nikkjarifika li ma ġemp il-vittma kienu nsabu dakinhar 5 skrataġġ. Imma jidher li ntlaqat b'tnejn minnhom. Insabu 5 skrataġġ u instab bżewġ tiri. Bħala dak li huwa ħedz dak li huwa viżibbli fuq il-ġisem instab bżewġ tiri. Close range, il-tir, żewġ tiri saru close range. Fuq il-vettura, għettu li il-vettura nstabet f'Settembru 2018. Fejn instabet eżatt din? Mitluqa jiġifieri jew fil-possess tiegħu? Mela, il-karozza kienet instabet kifet f'Settembru tal-2018, dakinhar stess il-vettura kienet instabet f'Settembru tal-2018, dakinhar stess tal-omiċidju f'possess ta' terzi persuni. U nstabet f'Malta. Settembru. Mhux dakinhar biex niċċara, mhux dakinhar tal-omiċidju nstabet. L-omiċidju sar f'Jannar, il-karozza nstabet f'Settembru. Brandon, għettinna li l-karozza nstabet f'possess ta' terzi persuni, daw il-persuni ġew interrogati, hemm indikazzjoni forsi jekk is-suspettat aġixx waħdu jew kien hemm xi persuni oħra involuti fil-każ? Dak iż-żmien ukoll sallum l-investigazzjoni baqgħu għaddejjin ġew interrogati kifet diversi persuni. Illum imma l-pulizija tinsab f'pożizzjoni illi tressa lil din il-persuna mis-Serbja u jkun akkużat illi wettaq dan l-omiċidju. Ma ġakomx xaġa oħra? Mela, kemm infakarkom għal min irid jaqbad il-vapur l-arraignment ħajkun fis-6 tal-lejla quddiem il-qorti ta' Għawdex. Okay, grazzi ħafna.